nin ġabru in sara blagbar ferħu ħeġġa ħamoru imoru sabetlehem emmi ben Allah farna rawhim wiled nien ixteħtu fl-ard bil-qima nien ixteħtu fl-ard bil-qima nien ixteħtu fl-ard bil-qima naduraw. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għal Ruħ Giuseppe, Ġolina, Edmond u Pauline Buġġejja. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb biex aħna wkoll f'dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa nixteħtu u nagħtu qima il dak li għalina sar ħobs tal-ħajja. Għalhekk fiduċjużi f'imħabbtu ejjew nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dunubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla li tagħti jiddawl lill-ġnus kollha, rott lill-poplu tiegħek ilena tasliema għal dejjem u xerret fi qlubna dak id-dawl sabiħ li bih imlejt lill-missirijietna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Jekk inħobbu lil xulxin, Alla jammar fina. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Eżis, jekk Alla ħabna daqshekk, aħna wkoll għandna nħobbu lil xulxin. Lil Alla għadu ħadd ma rah, imma jekk inħobbu lil xulxin u jammar fina u imħabbtu issib il-milja tagħha fina. Bekk nafu li aħna nagħmlu fih u hu fina għax tagħna sehem mill-Ispirtu tiegħu. Aħna rajna u nagħtu xhieda li l-Missier bat lill-Ibnu is-Salvatur tad-dinja. Kull min jisqar li Ġesu li ben Alla, Alla jammar fih u hu f'Alla. U aħna arafna l-imħabba t'Alla għandu għalina u hemm minnija. Alla u imħabba u min jammar fl-imħabba jammar f'Alla u Alla fih. U l-imħabba sħiħa fina meta aħna nqawwu qalbna għal jum il-ħaq għas-saħansitra f'din id-dinja aħna sirna bħalu. Fl-imħabba ma hemmx biża', l-imħabba sħiħa tkeċċi l-biża' l-barra għax il-biża' għandu x'jaqsam mal-kastig. Min jibża' għadu ma sabx il-milja tal-imħabba. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali nwieġbu lilek iqimu il-ġnus kollha mulej. O Alla, għati lis-sultan il-ħaq tiegħek, il-ġustizzja tiegħek lil bin is-sultan biex jiġġudika il-poplu tiegħek bil-ġustizzja u bil-ħaq l-imsejknin tiegħek flimkien lilek iqimu il-ġnus kollha mulej. Islaten ta' Tarsis u tal-Gżejjer jagħtuh ir-rigali, islaten ta' Seba u ta' Saba qotjiet iġibulu, iqumuh islaten kollha, il-ġnus kollha lilu jaqdu flimkien lilek iqimu il-ġnus kollha mulej.
għaxu jeħles l-fqir li sejjaħlu u l-imsejken li mandux min jgħinu. Iħenna d-dajef wal-fqajjar, il-ħajja tal-fqajrin isalva fl-imkien li lek imu il-ġnus kolla mulej inqumu bil-bifqa. Alleluja, alleluja, alleluja. Gloria lilek, o Kristu, imxandar fost il-pagani. Gloria lilek, o Kristu, emnut fid-dinja. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Wara li l-5,000 raġel kielu u xebgħu, Ġesu minnu fih ġal li d-disċipli tiegħu jitilgħu fuq id-dajsa u jmorru x-xatt ieħor qablu lejn Betsajda sakemm hu jibgħat in-nies. Wara li sellmilhom u ħallihom tela' fuq il-għoljiet biex jitlob. X'ħin sar fil-għaxija, id-dajsa kienet għadha f'nofs il-baħar u hu waħdu l-art. Kif rawhom jitħabtu, jaqtfu għax kellhom ir-rieħ għal wiċċhom, għal xir-raba sara tal-lejl mar lejn in-naħħa tagħhom miexi fuq il-baħar u ried jgħaddihom. Huma rawh miexi fuq il-baħar u stħajlulu xi fantażma u qabdu jgħidu għax il-koll dbeżżew kif rawh. Iżda hu minnu fih kellimhom, għamlu l-qalb, jiena hu, tibżgħu xejn. Imbagħad tela' ħdejhom fid-dajsa u r-rieħ waqaf. U komplew tnixfu fihom infushom bil-għaġeb għax il-miraklu tal-ħobs ma kienux femuh, imma moħħhom kien magħluq. Il-kelma tal-mulej. F'dan ir-rakkont eżies bħal kull paġna tal-Vanġelu hawn miktuba l-istorja tiegħi u tiegħek. L-ewwel ħaġa, min minna fil-ħajja ma jħabbax wiċċu mal-maltempati. Fil-Vanġelu id-dajsa hija dejjem figura u simbolu tal-Knisja. Aħna l-koll qegħdin membri tal-Knisja, l-koll fuq l-istess dajsa li rridu naqtfu biex naslu wix-xatt liħor. Wix-xatt liħor fejn? Fis-sema pajjiżna, kif jgħidilna San Pawl. Imma f'din il-mixja, f'din il-qatfa, u biex taqdef trid titħabat mhux faċli. Ħafna drabi wkoll insibuha jibsa għax niltaqgħu mar-rieħ kontrina. U l-irjieħat kontrina jistgħu jkunu 1000 raġuni. Però hemm ħaġa importanti eżies biex dan il-kliem ta' Ġesu għamlu l-qalb jiena hu tibżgħu xejn. Biex dan il-kliem ta' Ġesu jinżel f'moħħna u f'qalbna, hemm bżonn kif temm il-Vanġelu li moħħna ma jkunx magħluq. Ħafna drabi moħħna huwa magħluq għall-kelma ta' Ġesu, għall-esperjenzi tiegħu, imma mbagħad miftuħ għal ħafna paroli tan-nies tas-soċjetà ta' oħrajn. Ma jfissirx li l-kliem ta' oħrajn huwa ħażin. Imma jien il-mulej
kemm għandna tnatih minn ħini, kemm qed niftaħlu moħħi u qalbi. U eżempju ta' dan jagħtihulna Ġesu innifsu. Il-mod ta' kif beda il-Vanġelu xir rakkontalna il-bidu tas-silta li qrajna dal-għodu. Li Ġesu jħalli l-kulħadd u jitlaq fuq il-għolja jitkellem ma' missieru. Huma dawn il-momenti fejn aħna nisimgħu il-kelma ta' Ġesu li jiftħu il-moħħ tagħna. Ħafna drabi anke fit-talb tagħna immorru biex ngħidlek kważi bsieq żbaljata. Immur quddiem il-mulej u ngħidlu x'għandu jagħmel, x'għandu jagħmilli. Għax jien naf imma hu le. U nittrattaw kif darba wieħed qal xi kultant il-Alla aħna nittrattawh ta' spiżjar. Spiżjar x'in ikollok uġieħ ta' ras, tmur biex tixtri l-pilloli, x'in għandek sieqek tuġek tmur tixtri l-krim biex tindilek ħalli jgħaddilek l-uġieħ. Ħafna drabi hekk huwa r-rapport tiegħi ma' Alla. Imma il-mulej irid rapport mod ieħor, irid rapport intimu. Fejn jieqaf il-kliem u titkellem il-qalb. Ejjew nitolbuh il-mulej jiftħilna qalbna u moħħna għalih. Ejjew nitolbu fuqna l-Ispirtu Qaddis tiegħu biex jagħtina l-kuraġġ li nsibu momenti fil-ħajja tagħna fejn nifqu miegħu. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Il-mulej Ġesu der fostna biex iqawwilna qalbna ħalli nkomplu l-mixja tagħna warajh. Ejjew flimkien nitolbuh u ngħidulu uri lilna mulej it-tieba tiegħek, uri lilna mulej it-tieba tiegħek. Biex isseħħ il-għaqda fost l-insara li jistqarru li Ġesu l-mulej u biex jagħtu xhieda tal-imħabba tiegħek għal kull bniedem. Uri lilna mulej biex il-bnedmin kollha jagħmlu l-qalb fi Kristu li jeħles lill-bnedmin mill-biża' u s-suspett fl-oħrajn nitolbu. Biex iż-żgħażagħ tagħna jarfu jidħlu f'rapport intimu miegħek u jsegwu s-sejħat li inti tagħmlilhom nitolbu. Biex aħna l-koll ninġbarna hawn biex nilqgħu il-kelma tiegħek, narfu nimbnew fuq kelmtek u nirbħu il-beżat u l-weġat tagħna nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż Ommok Marija, kompli mulej uri lilna t-tieba tiegħek. Dawwa lint il-familji tagħna u għati l-għajnuna meħtieġa lil morda u lil dawk kollha li jduru bihom nitolbu. Glorja lilek mulej missier Qaddis għax permezz ta' ibnek xandart lill-ġnus kollha il-glorja tiegħek u għarrafta sa' trufijiet il-art. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Jismewiet jixdu l-kobor bil-ħnina tal-mulej li sar bħalna l-bnedmin. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Klimna jxandar jisseb tal-latana,
قلوبنا يردوا بالفرح إيما وخير. هللويا هللويا طويلة المسيح. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla minnek ġej is-slim tagħna u r-rabta ta' qalbna miegħek. Għamel li bdin l-offerta nagħtu ġieħ kif jixraq lill-kobor tiegħek u li nħossu ruħna maqudin ħaġa waħda bit-taħsib tagħna f'dawn il-misteri qaddisa bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, nerfu qlubna il fuq, nitżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax bil-misteru tal-verb magħmul bniedem rajna dawl ġdid bid-dija tiegħek. Hekk li aħna u narfu lill-Alla f'sura li naraw, bih ninġibdu biex inħobbu dak li issa ma narawx. Għalhekk flimkien mal-anġlu qaddisin kollha, aħna wkoll infaħruk u b'ferħ kbir intennulek qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ora tas-smewiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mirrajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tar id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem. Id-dem li jxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u inroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu
kif għallimna u ridna namlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjent kif is-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħarruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħarruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Oli ma ferħ ta' sema fedani żmien qaddis, Ġesu twilet għalina ħelisna mitniġis, fil-arġewa maċtura ġib miegħu lena fis, ejjew bil-qalb kollha nfaħru, jinfaħru, ejjew bil-qalb kollha nfaħru. Fis-sema deru l-anġli biex lilu jagħtu ġie, u ħabru lil ġrus kollha fedak il-lejl ferri, il-paċi l-aktar kbira li il-min jittama fih, ejjew bil-qalb kollha nfaħru, jinfaħru, ejjew bil-qalb kollha nfaħru. Fil-għari r-rajat wajba ġew jaġlu ferħanin, u sabu l-Ġesu ċkejken fed-dejtan għal-bnedmin, malajr xterdet il-bxara li fostna ġil-bambin, ejjew bil-qalb kollha nfaħru, jinfaħru, ejjew bil-qalb kollha nfaħru. O Ġesu ħelwa tarbija, ejja twilet
ġewa fija, Ġesu tfajjel frott li mħabba, twilet f'qalbi miegħi trabba. O Ġesu ħelwa tarbija, ejja twilet ġewa fija, Ġesu tfajjel frott li mħabba, twilet f'qalbi miegħi trabba. Nitolbu. Mulej, inti tmexxi lill-poplu tiegħek b'kull xorta ta' għajnuna. Fit-tiba tiegħek jieqaf magħna issa u għalli ġej biex nitfarġu kemm jeħtieġ bil-ħwejjeġ li jgħaddu u hekk inħabbirku aktar bil-qalb għal ħwejjeġ li jibqgħu għal dejjem. Bi Kristu Siedna. Ngħidu tliet Avamarijiet il-Madonna u impoġġu hekk taħt il-ħarsa tagħha lill-emigranti tagħna, lill-morda u lill-familji kollha tagħna. U għalhekk flimkien ngħidula Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Malla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Ninni la tibki xisjet, ninni Ġesu bambin. Ħalli nalbiki, għax aħna nidimmin. Ejjew ya anġli mis-sema mija mija, taraw lil-min ħalaqkom bambin ġewwa l-fisqija. Ninni la tibki xisjet, ninni Ġesu bambin. Ħalli nalbiki, għax aħna nidimmin. Ejjew taraw bajnejkom lill-Alla kbir tal-ħnina.